dan qasqawn ma waqaf it-tajjir, l-umiljazzjoni. U ħafrilhom kollox. Waħna naslu naħfru minn għamilna l-ħsara. Su, meta narawk mejjed fuq is-salib, narawk taħfel. Ejna o Ġesu biex naħfru lil kull min jagħmlilna d-dinin. Ejna niftakru li biex ħfirt int wara dak kollu li jagħmlulek għalina. F'mumenti diffiċli biex naħfru, ejna niftakru biex induru lejk sabiex inti tagħtina s-saħħa biex nagħmlu kif għamilt int. Naħfru.